Insellmilkom u nilqakom għal edizzjoni oħra tal-programm 606. Illum se niltaqgħu ma' Grech. Lewis għandu 61 sena, jgħix il-Kalkara u huwa membru tal-Parlament Ewropew. Veru għalija jgħalli tkompli tiskopri fil-ħajja. Grech, membru tal-Parlament Ewropew fisem il-Partit Laburista. Ikkontesta b'suċċess l-elezzjoni tal-2004, l-ewwel esperjenza elettorali tiegħu fuq bażi nazzjonali. Fil-Parlament Ewropew kien ukoll kap tad-Delegazzjoni tal-Ewro-Parlamentari Laburisti. Ifforma parti mill-Buro tal-Grupp Soċjalista Demokratiku tal-Parlament Ewropew, il-PES, il-post fejn titfassal il-politika u l-prijoritajiet tal-grupp. Il-post fejn jittieħdu deċiżjonijiet fuq l-istrateġija ġenerali. Min huwa Grech? Naħseb li bħala bniedem jien għandi dimensjonijiet differenti. Ovvjament għall-faċċata tan-nies jaraw aspett wieħed jew tnejn l-iktar ħafna drabi. Serju u normalment jgħidu okej professjonali serju fix-xogħol tiegħu. Però ovvjament li għandi karatteristiċi bħal kaleidoskop sa ċertu punt, għandi ħafna kuluri. U hemm affarijiet li jogħġbuni li mhumiex id-dimensjoni tal-politika biss. Sens tal-ironija taġobni ħafna nagħti każ. Taġobni wkoll il-mod kif inħobb il-ħajja wkoll, kurjuż fil-ħajja. Grech twilet il-Ħamrun fit-22 ta' Marzu tal-1947. Jiena naf il-familja kollha tiegħu. Il-missieru, pereżempju, li kien maġġu tal-Pulizija iservi fl-Azza Ħamrun. U ommu kienet tur il-qoddis mal-mara tiegħi il-Knisja tat-Trinità tal-Marsa u meta joħorġu jqogħdu jitkellmu xi ftit fuq il-pont li hemm Pont San Tomas. Grech għandu 3 tfal, Francesca, Xandru u Luisa. Studja fl-Università ta' Malta u ta' Oxford, fejn kien intgħażel bħala Rhodes Scholar. Igradwa BA u MA fl-ekonomija. Jaf kif għandu jasal, huwa ħaġa intelligenti ferm. Huwa Rhodes Scholar, jiġifieri jintgħażel minn Malta kollha biex imur l-università u di mhux ċajta, jiġifieri hija diffiċli ħafna biex tintgħażel. Huwa intelligenti ferm, plus li mhux jasman. Kien lecturer fl-Università ta' Malta. Grech iħobb isajjar anke jekk ma tantx għandu ħin. Meta jiddeċidi jsajjar dik dawk il-3 darbiet 4 darbiet fis-sena, isajjar tajjeb ħafna. Iħobb l-ġin u jħobb il-fenek. Iħobb jaqra, iħobb jara l-films, iħobb jisfen ukoll. Diska favorita ta' missieri, naħseb iħobb ħafna l-blues, jazz. Fil-fatt li Brinkat jirrakkonta kif l-ewwel darba li sar jaf lil Grech kien fi żmien tal-Junior Lyceum, meta Lewis dak iż-żmien kien idoqq il-bass guitar mal-grupp Fenders. Grech l-ewwel li sirt nafu meta kont għandi dieħel l-Lyceum u niftakru idoqq il-bass guitar fil-lunch break mal-grupp Fenders, għak minn sejjer żball. Imma l-qalbu wkoll il-mużika tal-lum. Bata hemm xi diski moderni tipo Na crazy, dak dik li Charles Barkley. U bata ikun hemm diski l-emmolaw fejn tisimgħu ma jkun qatt ma jkun jaf il-kliem. Ġifieri tisimgħu meta jkantaw u raħaj u jgħid l-aħħar kelma. Jiġifieri ma jkun jaf id-diska jiġifieri u jarafa. U meta toġbu għal dejjem, ikun għaddejja titkellem jismaħħa, tiegħi. U jkompli jitkellem pereżempju. Rigward Lewis fil-kamp tal-mużika, naf li jinteressa ħafna l-mużika, speċjalment il-mużika klassika. U ħaġa li nota fih hija l-interess li jieħu ġifieri kemm mill-fattur li kull meta jattendi xi concerts, mill-mistoqsijiet li jsaqsi. Apparti li toħroġ ċertu kultura, ġifieri ċertu intelligenza li naħseb jafa kulħadd. Joħroġ il-fattur li jipprova jifhem kull ħaġa li tkun għaddejja, jipprova jifhem l-individwu u din hija xi ħaġa li nammira ħafna fih. Supporter tal-Juventus, ifittex il-kumpanija tal-familja, l-aktar dawk viċin tiegħu. L-iktar ħaġa li qiegħda l-qalbu l-familja. Missier jħobb il-familja ħafna
U naħseb l-iktar ħaġa li jimmissja, naħseb anki f'xogħol u palissa dik il-ħaġa li ma jkunx hemm in-neputi ħdejh u anke t-tfal tiegħu, li jkun hemm in-nies li jħobb. Edin il-belliħa biex imorru l-Mosta, konna naddu minna ħata wara mill-imġar. Morru sal-Malta, Din Luisa, it-tifla żgħira ta' Louis Grech. Kif niddiskrivi l-papa? Professjonista, iddaħħaq ħafna, ċajtir, miħu xogħlu ħafna bis-serjetà, and a family man. Din Francesca, tan-nofs fost li taħwa. Meta konna żgħar, papa kien strict, imma voldi fuq jekk pereżempju jekk ma konniex nagħmlu l-homework jew il-kamra kienet mbagħad kien strict imma the whole le. Kien strict bajnejh. Xandru, it-tifel il-kbir ta' Louis. Daj se tajt, kif tiddeskrivi t-temp naħseb jien. Temp għandu ħafna uċuħ u ħafna uċuħ sbieħ ovvjament. Anki forsi ximdaqqit li ma tantx jidher sabiħ it-temp, meta jkun mal-temp, xorta sabiħ. Ġifieri niddeskrivih għalija missieri l-iktar raġel nirrispetta, għandu ħafna kwalitajiet. Meta jiġi għal negozjati, meta jiġi għal ħafna affarijiet li huma importanti ħafna, mhuwiex walkover. Missieri jaf fejn għandu jasal u jaf kif għandu jasal. Paċenzjus, Louis Grech? Paċenzjus, mhix dejjem meta jidher li għandi ftakar li kont kumpanija li kelli ħafna nies ukoll, jiġifieri mbagħad jkollok kelli mal-dwar 2600 ruħ, allura trid ikollok sens ta' dixxiplina wkoll. Mbagħad tkun paċenzjus, però mbagħad ikun hemm żmien meta tgħid daqshekk issa l-affarijiet iridu jsiru. Paċenzjus jew le? Jiddependi. I mean, meta konna żgħar, kien ħafna paċenzjuż. L-iktar bniedem jappoġġa l-familja kollha, qiegħed dejjem hemmhekk, u bniedem ġenerus immens, għandu qalbu tajba ħafna, u bniedem li verament jekk jagħtik kelma hija kelma, u dak it-tip ta' bniedem li inti taf li jekk ħatereq dejjem qiegħed hemm biex jiġbrok. U Luisa, x'l-aktar li jdejjaqaf missiera? Ma jxandarx dak li jagħmel ħafna tajjeb, jaħdem ħafna u bil-kemm in-nies ma jafux jagħmlu. Tittejt inti n-nies iridu jkunu jafu x-xogħol qed tagħmel xogħol siwi u hija ħaġa li għandhom bżonn ikunu jafu. Ma jafx ipparkja. Mhix dejjem kont kapaċi li naf inbih l-affarijiet li nkun wettaqt. Difett dan? Le, jien ma narax difett ta' raġuni waħda li normalment jien nirrispetta l-intelligenza tal-nies, allura ngħid li daw jkunu qed jindunaw, ġifieri mhux neċessarjament x'ħadd bih, imma il-kontenut jgħod. U bniedem li jien naħseb titgħallem minn għandu kuljum. Għandu moħħu jekk jiddeċidi xi ħaġa u jiddaħħal xi ħaġa f'moħħu ovvjament diffiċli ħafna biex tbiddililu, imma ovvjament tkun it-tifel tiegħu dik ħaġa kera, imma jekk meta tiġi biex ovvjament jirrappreżenta l-Malta hija ħaġa tajba ħafna. Għax inti ovvjament takkwista l-affarijiet lejk. Bissir perfezzjonista. Autokritika li tista' tagħmel għal dak li għamilt? Forsi kultant provajt inkun perfezzjonista żejjed. F'żożitu Louis kien attiv fil-kamp sportiv, fejn anki rappreżenta lil Malta fil-lob tal-Mediterran fl-1967. Louis Grech rappreżenta lil Malta f'diversi laqgħat internazzjonali tal-atletika. Ninsabu l-Marsa Sports Ground. Louis, ibnu Xandru u Annalisa. Kienet tal-liqa tajba li. Kienet tal-liqa ma' Annalisa jien nitrenja. Per-fatt għandna jisu 3 ġenerazzjonijiet hawnhekk. Il-ġenerazzjoni tas-sittinijiet. Tas-sittinijiet. Tan-nofs u tal-lum il-ġurnata. Disajnijiet u tmeninijiet tal-lum. Inbidlu affarijiet, jien niftakar anke meta kelli 18 kienu għamlu tartan track. Imma jien niftakar laqqas kien hemm tartan track, jiġifieri niftakar ramel u ġebel kien hawnhekk. Anke l-spike shoes kellkom kull spike daqshekk kien niftakar sew. Għaddi kellkom spike għaddilla l-ewwel darba li rajna proprja. Cinder track konna rajna fil-Mediterranean Games ta' Tunezija. Karmenu Vella, ħabib antik ta' Louis. Jafu lil xulxin sa minn meta kienu żgħażagħ.